Fi żmien li ġej l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni se tkun qed tinvesti madwar 1.8 miljun euro f'sistema ġdida tal-informatika bilan li tkompli ssaħħaħ l-infurzar tagħha u tkun tista' taċċedi sistemi ta' entitajiet oħra. Dan tħabbar fil-Gazzetta Kulħadd fejn ġie rappurtat li fil-jiem li għaddew waqt li l-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi kien qed jixed quddiem il-Bord tal-Inkjesta Pubblika fil-każ ta' traċedja fiż-żona industrijali ta' Kordin, spjega l-miżuri li ttieħdu biex tissaħħaħ din l-awtorità. Awtorità li ġiet imwielda sentejn u nofs biss ilu mill-konklużjonijiet tar-rapport Quintano li kien ħareġ wara traċedja fil-Ħamrun ta' Mirjam Paċ. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li din l-awtorità għadha fit-tfulija tagħha imma diġà bdiet tissaħħaħ sew fost l-oħrajn bl-ingaġġ ta' aktar spetturi fl-aħħar xhur filwaqt li għaddej il-proċess biex jiġu ngaġġati 4 oħra. Intqal li t-tisjieħ fir-riżorsi tal-awtorità qed jirriżulta fatt ta' rekord ta' spezzjonijiet li qegħdin jiżdiedu minn sena għal oħra. Bl-investiment ta' 1.8 miljun euro, l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni se jkollha wkoll il-pjattaforma magħrufa bħala e-Apps. Din il-pjattaforma tinkorpora l-informazzjoni kollha tal-BCA biex tgħinha fl-infurzar. Il-Gazzetta Kulħadd spjegat ukoll li l-Ministru Zrinzo Azzopardi xed ukoll li fuq rakkomandazzjoni oħra tar-rapport Quintano fejn ġie deċiż l-ammont ta' flus li l-BCA jirnexxilha tiġġenera mill-multi jew ħlasijiet oħrajn dawn jibqgħu għandha u mhux jiġu trasferiti lill-Ministeru għall-Finanzi kif kien isir sal-lum. Dan se jsir bilan li l-awtorità tkompli ssaħħaħ il-bażi finanzjarja tagħha u bekk ikollha finanzjament addizzjonali għal dak li għaddila l-Gvern. Fix-xhieda tiegħu il-Ministru aċċenna wkoll għat-tisħiħ li jinsab għaddej fl-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-Xogħol l-OHSA li taqa' wkoll taħt ir-responsabilità tiegħu u diġà investit fit-teknoloġija b'sistema ġdida tal-IT li bdiet tiġi implementata. Is-sistema qed tgħin lill-OHSA tipproċessa b'mod aktar effiċjenti l-informazzjoni kollha li tkun qed tirċievi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol. Zrinzo Azzopardi rimarka li din il-ġimgħa stess ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid bejn il-UHM u l-OHSA li se jtejjeb bil-bosta il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati ta' din l-awtorità. Sa dan it-tant il-kulħadd ħabbret ukoll li fl-aħħar ġimgħat sar ukoll it-trasferiment tal-uffiċini kollha tal-BCA minn dawk li kellha fil-Furjana għal binja li ġiet renovata fi Spencer Hill il-Bla tal-Bajda fejn fl-imodi kien hemm il-kwartieri prinċipali tal-kumpanija Go. Il-binja issa għandha uffiċini mill-aktar moderni li joffru ambjent ta' xogħol mill-aqwa għall-impjegati kollha ta' din l-awtorità.